F'deċiżjoni li fiha l-imħallef Silvio Meli għamel numru ta' konsiderazzjonijiet dwar il-ġejjieni tal-Air Malta, il-qorti ma laqgħetx it-talba tal-kumpanija għal mandat inibizzjoni fil-konfront tal-Assoċjazzjoni tal-Piloti, l-ALPA. L-Air Malta talbet dan il-mandat għaliex strajk bħalissa jfisser €9,000,000 kuljum u għalhekk dan ikun riskju kbir għal ġejjieni tal-kumpanija. Tul ismieħ l-ALPA qalet li ma kinitx se tieħu tali azzjoni, filwaqt li fis-sentenza l-qorti nnotat kif it-talba tal-Air Malta ma tissodisfax raġunijiet tal-mandat skont il-liġi. Fis-sentenza tiegħu l-imħallef Meli għamel numru ta' konsiderazzjonijiet. Qal li minkejja l-titjib sostanzjali li kien hemm fl-aħħar ftit snin fil-qagħda tal-kumpanija xorta waħda għadha fis-stat prekarju. Bil-qorti tgħid li l-uniku mod li l-kumpanija tista' tibqa' operattiva u jekk issib seħeb strateġiku li jsolleva mis-sitwazzjoni preżenti. Bħalissa l-kumpanija dejja b'dawn id-diskussjonijiet mal-Italja. Il-qorti qalet li bilan li l-partijiet jaġixxu bil-għaqal għal ġid komuni, il-partijiet m'għandhomx jistrieħu biss fuq il-virtujiet kardinali tal-prudenza u tal-fortitudni li s'issa jidhru li qed jenfasizzaw. Iżda jekk verament iridu tassew jaġixxu għal dan il-ġid komuni, għandhom jaġixxu wkoll b'temperanza u b'ġustizzja. Min-naħa tiegħu il-Ministeru għat-Turiżmu qal li l-Gvern jirrispetta d-digritt tal-primawla tal-Qorti Ċivili u nota l-enfasi li l-Qorti għamlet fuq il-prudenza u l-verbali tal-piloti li ntrabtu li mhumiex se jieħdu ebda azzjoni industrijali li tista' twassal għal kanċellament ta' titjiriet. Għaldaqstant il-Gvern appella lil piloti biex ikunu responsabbli fl-azzjonijiet tagħhom u min-naħa tiegħu se jibqa' jieħu deċiżjonijiet responsabbli favur il-ħaddiema, il-linja nazzjonali tal-ajru u l-industrija tat-turiżmu. Fl-istess waqt aċċerta lil ħaddiema l-oħra tal-Air Malta, lill-klijenti tagħha u lill-poplu kollu li se jibqa' jagħmel ħiltu biex ħadd ma jabbuża minn xi dritt biex jirrikatta lill-Gvern jew lill-Air Malta.